Rapport tal-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp l-OECD ikkonferma li Malta hija fost l-aktar pajjiżi konformi fil-ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa, il-frodi u l-ħasil tal-flus. Ir-rapport li għamel reviżjoni ta' sistemi ta' taxxi f'140 pajjiż jagħti informazzjoni dwar ir-riżultati ta' reviżjonijiet li saru matul is-sena li għaddiet u kif il-pajjiż qed jindirizzaw kwistjonijiet relatati ma' trasparenza fit-taxxa. L-istħarriġ tal-OECD msejjes fuq 3 pilastri jagħti ħarsa wkoll lejn il-kooperazzjoni li adottaw il-pajjiżi fil-bdil ta' informazzjoni. Ir-riżultati juru li f'dan ir-rigward Malta kienet suċċess. L-indikaturi tal-OECD jikkonfermaw ukoll in-nuqqas ta' prattiċi ta' taxxa li għamlu ħsara u l-impenn b'saħħtu ta' Malta dwar kooperazzjoni fit-taxxa. Ir-rapport jgħid li Malta bdiet tibdel l-informazzjoni ma' pajjiżi oħrajn skont kif mitlub inkluż informazzjoni dwar kumpaniji multinazzjonali. Apparti minn hekk jingħad li Malta hija konformi bil-kbir meta tintalab l-informazzjoni minn pajjiżi oħrajn. Fuq kollox l-analiżi li saret dwar Malta turi li ma hemm l-ebda fattur li juri li Malta tisservi kumpaniji biex jaħslu flushom f'pajjiżna. B'reazzjoni l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li dan ir-rapport jikkonferma dak li ilu jisħaq il-Gvern u jxejjen il-kritika inġusta li saret minn sezzjonijiet qarrieqa u mhux informati. Qal li waqt li Malta se tibqa' tkun wieħed mill-pajjiżi kompetittivi għall-investituri fil-Mediterran, il-Gvern se jibqa' jżomm l-aqwa prattiċi internazzjonali dwar kwistjonijiet tat-taxxa. Il-Ministru Edward Scicluna temm jgħid li r-rapport tal-OECD juri b'mod ċar li Malta timxi mal-istandard maqbula internazzjonalment u tipprovdi kull informazzjoni għall-investigazzjoni dwar kwistjonijiet ta' taxxa.